Kien ilu 10 snin għaddejn minn kalvarju, minn vittma spiċċa it-timbrat bħala il-ħati tefgħu il-ħabs iżda qatt ma qata' qalbu. U issa sa fl-aħħar jidher li dan il-kapitlu iswed fl-istorja ta' Emanuel Camilleri donnu nagħlaq darba l-dejjem. Dan ir-raġel kien wel il-ħabs wara li l-eks mara tiegħu gidbet fuqu illi abbuża sesswalment minn bintom u issa wara dawn is-snin kollha rnexxielu jirbaħ 23,000 euro f'kumpens għal dak li għadda minnu. Emanuel Camilleri kien ġie kundannat sentejn ħabs il-minnhom qatta xejn anqas minn 397 jum. Fi kliem sempliċi aktar minn sena miżmum intortament fil-ħabs ta' Kordin. Dwar dan il-każ kienet saret kampanja qawwija speċjalment mill-programm Xarabank illi kien tefa' dawl fuq l-istorja ta' Emanuel Camilleri. Wara illi l-bint ammettiet illi gidbet fuqu minħabba pressjoni li saret minn omma illi wkoll gidbet fuqu, Camilleri nħeles u l-pulizija ħadet passi kriminali kontrihom it-tnejn. U kien fetaħ kawża ċivili sabiex jingħata kumpens madankollu għalkemm ismu tneħħa minn fuq ir-reġistru ta' dawk li abbużaw mit-tfal kien baqa' ma ngħatax kumpens. Emanuel Camilleri appella u kien biss ftit tal-jemilu illi 3 imħalfin laqgħu t-talba u ddikjaraw illi kien ħaqqu kumpens. Il-qorti ordnat li l-Avukat Ġenerali ħallas l-imsemmi kumpens ta' 23,000 euro. Din il-kawża Camilleri kellu jidher għalih l-Avukat Tonio Azzopardin.